Il-lejla tajba, ħbib tiegħi. Kif intom nittamar ninsabu tajbin kemm melanisti u kemm mhumiex illi issegwu il-Kamra Sportiva li ringrazzja lill-editur Antonello li ddeċida llum jerġa' ħallini nidħol ħallini insomma mhux ħallini inkoraġġini biex nidħol live nitkellem fuq il-partita Milan Dinamo Zagreb rebħa ta' 3-1 tat-tim tagħna, it-tim ovvjament tal-Milan ċampis tal-Italjan u biex ngħidu dik il-kelma, sorry ma naf li hawn min iweġġa' però dik hija l-verità. Rebħa assolutament strameritata. Mill-bidu sal-aħħar kien ħaqna nirbħu żewġ xuttijiet biss lajna mant it-tim Kroat u għed fl-ewwel taqsima b'xutt ta' Moarrami xi ħaġa li laqgħu Majnjan u l-gowl ta' Orsic u sabeħ ħafna x'ma tistax tgħidlimux u għandu bellezza bej Orsic u Petkovic, speċjalment dak il-pass bl-outstep mill-sers bal-lemenija mill-xċert fuqha. U Orsic li qudiem Majnjan ma stax ifallih ovvjament. Mill-bqija dominju totali min-naħa tal-Milan. Forsi stajna nixxuttjaw iktar veru, però mill-bqija m'hemm xi tajt li konna aħjar minnhom. Players bħal Leao huwa enormi, ħan immissjaw ħafna l-ħadd. Kaw supporters Napolitani qegħdin jaraw din il-live bħalissa jaħdu pjaċir li jisimgħu illi ovvjament ħan immissjaw ħafna lil Rafa Leao imma hija l-verità sagrosanta. U minn barra minn hekk però players bħal Giroud 36 sena u tibqa' taraħ jinsisti, anzi kważi ħada bi kbira li Pioli għalaw fl-aħħar nofsija tal-partita, jekk mhux 20 minuta x'hekk min se żball il-bidla saret fil-71 minuta, sempliċiment biex jiserqu. Xorta ma ħax pjaċir. Mbagħad rajt kelmu ġifieri ranġaw kollox ta' però plejer ta' 36 sena li taraħ daqshekk determinat waħdu dejjem jilgħab bażikament dejjem mhux m'għandniex bankina minħabba li Ibrahimovic qabel jannar mhux se jidħol. Lażet daħal lura mill-Inġel illum lagħab fil-Youth League u milli smajna x'ovvjament ma rajniex għalmenu jien ma rajtx il-partita tal-Youth League, però jidher li Lażet kien tajjeb ħafna fil-ftit li lagħab. Origi speraw li jidħol wara s-sosta. Rebic bil-problema għandu f'daqru ma nafx meta ħaddilu, tidher li fil-fatt hija prinċipju ta' slip disk, allura bażikament kull manna jixxiru. Ta' xaqqas illi hawn ma jkollna nara ħadd allura l-problema fuq quddiem tikber ma dik inħallu l-Mr. Pioli on fire biex isolvilna il-problema. Mill-bqija nirritorna fuq il-partita tal-lum oġobni ħafna bħalma oġobni il-kumplament tal-istaġun sissa Ismail Ben Nasser, il-Taljani jgħidu toccando ferro. Jew toccando x'imkien ieħor mhux se ngħidha fil-live min jirtisaqsi jibgħat li messaġġ u ngħidha ma mhux se ngħidha fil-live. Ovvjament mhux se ngħidha bil-Malti għax nista' maħamalla iktar, allura min se ngħidha. Mill-bqija ovvjament Ben Nasser għamel partita bellezza kemm hu kemm tonali. X'indaħal Pobega wara kemm għandna midfielder kemm għandna riserva ta' midfielder affidabbli f'Tommaso Pobega. Plejer tal-primavera tal-Milan, bażikament mhux tal-primavera, plejer tan-nursery x'dajlu meta kien tifel mal-Milan, u mbagħad ovvjament beda jissellef sena mal-Pordenone, sena mal-Ispezja u sena oħra mat-Torino fejn bażikament rebaħ postu mal-Milan għal dan l-istaġun. U llum skurja l-ewwel gowl tiegħu sija tal-karriera mal-Milan u sija tal-karriera fiċ-Champions League li hija xi ħaġa sabiħa ħafna. Barra minn hekk ukoll Salemaker żewġ gows ġimgħa. Dili kieku wednija anke lilu stess meta firma minn Malandellek naħseb kien jitħaq. Salemaker kollu skurja 13 gowl fil-karriera tiegħu, tnejn minnhom f'ġimgħa. Stramba kemm stramba però hija anke verità. L-ewwel gowl tiegħu fiċ-Champions League skurja ħaġa l-oħra. Illum skurja t-tieni gowl fiċ-Champions League. U Giroud ukoll, Giroud llum skurja l-ewwel gowl tal-Ewropa, ovvjament minnhom għal-Milan, mhux
timijiet oħra. Ma kellu mal-Milan dak il-ewwel goal tiegħu fil-UEFA Champions League. Ġifieri Giroud, Saelemaekers u Pobega, bażikament qegħdin ngħidu l-ewwel, it-tieni u l-ewwel bħala goals fiċ-Champions League. Giroud mal-Milan, Saelemaekers it-tieni goal wara li ġimgħa l skor l-ewwel fiċ-Champions League u Pobega l-ewwel goal fiċ-Champions League. Barra l-ewwel goal uffiċjali mal-Milan ukoll ta' Tommy. Ma nixxi ngħidu aktar li frebħa strameritata. Mill-bqija bażikament logħba kif ma qegħdin ngħidu kontrollata mill-bidu sal-aħħar, m'hemmx xi tgħid aktar minn hekk. Difiża bħal Kalulu, bħal Tomori, bħal Mejnjan ma tistax ittihom fotoli għal raġuni illi daw bażikament ma kinux impenjati fil-partita. Xejn. Allura inuti tipprova tihom vot jekk ħadd paġellejna meta pajsti għandi l-YouTube channel tiegħi nagħmel il-post match reaction bit-Taljan nagħmilha u fil-fatt ma tajthomx votu għax ma tantx tista' tihom fatt għandi xi kummenti hawnhekk. Il-ħabib tiegħi Francesco Oscarino fejn jgħidilna għali ċambali forza lotto vinċerajna tilax li ma jfatt. Ciao Franze, fil-fatt dan huwa l-intro tiegħi għal YouTube channel li kif semmejt issa stess, allura ovvjament dak li qed jgħid li issa Francesco Boscarino huwa l-intro tal-YouTube channel tiegħi. Wayne Mikallef, riżultat eċċellenti għalina speċjalment meta tikkunsidra Chelsea u Salzburg spiċċaw fid-drop. Proset iva Wayne, naqbel miegħek ekku veru Salzburg reċetaw risposta għal min qal, kont qed nitkellem mal-editur qabel ma bdejna din il-live u dak li qedlu. Ħafna nies il-ġimgħa l-oħra xejn drama Salzburg, ġejtu drama xejn. Għax ovvjament la tim ma jkunx daqshekk blażonat u magħruf ma jkunux bħal ngħidu aħna Real Madrid, bħal Bayern Munich, bħal Barcellona, bħal jinnaf Manchester City u Paris Saint-Germain. Allura ġejtu drama xejn. Illum nirċevu risposta kemm huma xejn. Ta' min jgħid ukoll li Chelsea kull m'għandhom punt f'dan il-grupp, telfa ta' wieħed xejn kontra l-istess Dynamo Zagreb u drog ta' wieħed kontra Salzburg f'Londra. Da punt biss f'żewġ lobiet. Punt biss ġibu f'pożizzjoni li mhux bil-fors iċ-Chelsea ħajjirbħu l-grupp minix qed missejħdu. Ġewwa għalkemm ma setajt xejn għax issa bejn Salzburg u Dynamo Zagreb jew daw jiġġieldu bejniethom jibqgħu it-tnejn draw fiż-żewġ lobiet u jpaxxu lilna u Chelsea, jew inkella ssibtin minnhom li jirbaħhom it-tnejn sakemm ma jibqgħux waħda kullijiet. Għandna lil Calcio Napoli taw tlieta llum. Il-logħba tal-ħadd importantissima. Ekku Kaj, naqbel miegħek, il-logħba nhar il-ħadd diffiċli immens ta' min infakkar illi fil-kampjonat f'San Siro ilna mis-sena 2014 ma nirkom għan Napoli. Mhijiex xajta, però hija verità. Nerġa' ngħid, fil-kampjonat f'San Siro. Dan għaliex l-aħħar sentejn irbaħna ġo l-Maradona u ġo San Paolo, x'ovvjament sentejn ilu kien ismu San Paolo, 3-1 sentejn ilu żewġ gols ta' Zlatan Ibrahimovic u gol ta' Jens Petter Hauge, u s-sena l-oħra web xejn m'hemmx għalfejn ngħid firma ta' min, firma ta' Olivier Giroud, passoltu. Issa, din id-darba ma nafx se jiġri. F'San Siro meta rbaħna kien nerġa' ngħid fi-2014 tas-sena 2014 u l-aħħar rebħa li ġiet kontra Napoli f'San Siro kienet fil-Koppa Italja 2-0 doppietta ta' Piontek bażikament fid-debut full tiegħu mal-Milan. Dan għaliex konna għandna kif nilagħbu fil-lig 3 ijiem qabel magħhom stess ġejna xejn u mbagħad 3 ijiem wara kellna d-debut ta' Piontek mill-bidu li kien daħal xi kwarta kollox, però mbagħad fil-Koppa Italja kellha mill-bidu u l-ewwel gow għal min jiftakar kien qabeż il-Kulibali bil-ġiri u xċuttja n-naħa l-oħra fl-anglu l-ieħor fejn jela bħal kollox il-goalkeeper ma niftakarx min kien tan-Napoli jekk kienx Ospina jew xi ħadd ieħor, però żomma riżultat kien ngħid xejn. Imma daqshekk kienna ma nirkwifa, ma Napoli għad kull logħba diffiċli ħafna, in-Napoli jien nammetti l-ewwel wieħed kontent li mhux se jiġu mal-ewwel erba', illum blajt il-żieni għal-raġuni illi in-Napoli vera tilfu l-Insigne, vera tilfu l-Mertens, tilfu l-Gulam, l-Ospina, kif semmejtu, l-Kulibali, stess x'kont ħanisih, però ġew
replaced b'mod tajjeb ħafna bħalna jdu aħna Kvaratskhelia, Kim Jong-mei jew x'ismu insomma il-difensur Korean, il-goalkeeper Siriku li għalkemm huwa bankina ta' meret, però ukoll jiġifieri iva, ħadkun logħba diffiċli ħafna. Ma nafx għandi xi iktar kummenti, xi kummenti oħra. Mela jidher li għalissa m'għandniex aktar kummenti. Il-Napoli llum rapport li ta' b'xejn mar-Rangers, suppost li Rangers huwa tim daqsxejn cushion fil-grupp, però qatt ma tista' tgħid li l-logħba tkun faċli. Ġo Glasgow dejjem issib ċertu diffikultajiet għax ovvjament kun qed tilgħab ġo ground Britanniku, però għamlu rebħa tajba wara l-erba' bwiet li rebħu mal-Liverpool li ġimgħa l-oħra. Jiġifieri nemmen illi fil-verità se tkun waħda diffiċli immens. Ħanagħti ftit il-voti tiegħi. Il-paġella biex ngħidu hekk. Daw s-soltu ntihom fuq it-Taljan, però ddeċidejt illi ħantihom hawnhekk ukoll anke forsi sakemm jidħol xi kummenti oħra allura tibdew il-paġella tiegħi. Paġella, Magic Mike Menjan inti vot 6. 6 għal raġuni suffiċenza biss dan għaliex ma kienx impenjat. Xutwiet ta' Muharrami fl-ewwel taqsima hija fil-gol ma tagħmel xejn. Kull mara l-ballu biex darti qasmu lura defensuri biex jagħti l-kiksu. Immorru għad-difiża. Difiża ċentrali, Pier Kalulu 6+. Ħantek dan il-plus għal raġuni illi ħantek vot naqra iktar għoli minn Tomwani, li ħantek 6 suffiċenza biss. Kalulu ħantek 6+ għal raġuni illi kultant beda joħroġ. Imma dik hija l-logħba tiegħu mhix il-logħba ta' Tomwani, hija l-logħba tiegħu allura jantiċipa d-defensur. Fuq il-lemin Calabria 6.5. 6.5 għaliex Calabria beda jitla' ħafna jgħini sal-Emeker speċjalment l-ewwel taqsima. Il-Belġan ma kienx 100%, fatt li wieħed minn players għal taqsima, speċjalment l-ewwel nofsija, Calabria għanduna beda jitla' ħafna jgħinu dak huwa l-moħħ ta' captain u ta' play li ħobb il-mira. Naħa wara. Teo Hernandez l-istess. 6.5 dan għaliex Teo ma stax jagħmel dawk il-ġiri tas-soltu tal-linja għaliex ovvjament kif tista' tgħaddi meta għandek tim jiddefendi b'disa. Litteralment taħxa wara l-ballu. Ħabib tiegħi kien qiegħed Justin Muscat minn hawn isellimlu, kien qiegħed propju qiegħed Milan għalissa ovvjament kien San Siro jsegwi l-partita fil-ħaf timer għalinna ma tistax tattakkum 10 wara l-ballu dak kienet jara ovvjament il-ground kollu minn hemmhekk mhux bħalna fuq it-television. F'nofs il-ground Ismael Ben-Nasser vot 7.5, 7.5 dan raġuni li Ben-Nasser anke l-UEFA tagħtu barra jien, il-UEFA wkoll tagħtu MVP tal-partita. Ben-Nasser iktar meddu l-lob iktar qed ikun tajb biex teqruna awtomatikament biex nibża illi jiġrilu xi ħaġa Ben-Nasser għax bħalissa qed wieħed mill-ewwel players li għandna ma jemmux alla ħares qed jiġrilu xi ħaġa, allura għamil dik apposta. Logħba tajba ħafna, kull ballu li kollu trofeja bes il-plejer fittex il-planer, eċetera. Insomma, tajb immens. Tonali 7. Ħantiħ naqra żgħira inqas il-Tonali għal raġuni illi Ben-Nasser kien aħjar, però Tonali issibu kull imkien. Kien difensur ċentrali, kien left back, kien left winger biex jgħin il-Leo, biex jgħin il-Teo, biex jgħin id-difiża ċentrali, biex jgħin anke li ġiru. Fl-ewwel 5 minuti fil-fatt cross ġie fuq rasu, orrajt, seta konkluda aħjar, però mhuwiex attakkant Sambrino huwa midfielder. Kull imkien labla, kull imkien. Fit-tre kwarti, Saelemaekers 7. 7 fl-ewwel half kien ta' 5, jew half 5.5, fit-tinaf kien ta' 7.5. Allura ħanteħ 7 raġuni ħabbarhom kollejt jgħidu ftit. Trekwartista Brahim Diaz 6.5. 6.5 taqsama, 5.5 jidħol l-attakk, 7.5 jidħol is-sagrifiċċju u d-difiża. 5.5 fl-attakk, fl-attakk ma dex. Tinaf naqra aħjar, imma nipretendi aħjar. Fid-difiża 7.5, fil-ħin kollu jsir. Kemm il-ballun sera? Kemm il-ballun ħabra Indias? Astodhom nas kemm kien hemm. Tajjeb. U seraħ il-xallu kollha ovvjament għall-Arnat. Rafael Leao. M'hemmx tagħmel. Ħan immissjaw u wisna nilħad. Wis ħan immissjaw. 7.5 lob oħra tal-bliet ġab il-penalti u qabel ma nikdeb ħafna bla ċekkjaw il-penalti si għadan u seta ma Sampdoria tnejlu ma regolari s-semi kawxat forsi għajt ma kienux stenmu li ċekkjaw jara
għax kienet ċara l-lum id-daħla kienet direttament fuq CLAW, tantu ma tliħsibni l-weġġa, un baġġiru trasforma l-penalti. U t-tini gol l-istess, Leaw cross perfect, salema kell-birrasa bimxie. 7.5. Morru għall-attakkant Oliviero Bomber Vero Xiru. Darba non si è girato Xiru. No pun intended, ċajta zaħira, non tistax għalli tfakkellek ġu. Ma dax darba sempliciment penalty u fil-xellu ovvjament ballu naħu kolem naħu. Ballu naħu kolem naħu, ballu fil-xibka ovvjament. U rabħa strammeritata. Dak kienu l-paġella tiegħi. Paġella importanti li nsej, sorry, raġun, Tommaso Pobega li daħalni fuq il-pakta sostituti, voto sette, għandek seba għal raġuni illi barra l-gol, qed ikompli itejjeb dak li rajna diġà ma' Sampdoria, dak li rajna ma' Sassuolo, eċetera, eċetera. Allura Pobega ħaqqu sebe. Pioli is on fire, 7.5 għal-għol. Dan għaliex anke l-bidliet kienu dajbin ħafna ġifieri. M'hemmx iktar xi ngħidu fuq il-paġelle. Ma nafx għandix iżjed kummenti, lejda li ma għandix iżjed kummenti. Mela allura lest ħanala din il-live għalikom illum niltaqgħu issa darb'oħra ovvjament wara Milan Napoli. Infakkarkom li issa diħel Mark li mhux se jkollu tisima għaddin. Sorry naf li jabbotta ma nistax ma nitfakkix. Sfortunatament ħajtkella fuq il-partita Juventus Benfica li spiċċat brebħa l-Benfica biskorta t-nejbu jgħed. Ħallikom id Mark. Ciao, lejli tajjeb. Il-lejla tajba l-kulħadd, jekk tista' sejħilha tajba. U insellmilkom wara ġimgħa assenza. Il-logħba li Allegri tant rrid jirbaħħhom ma rebaħiex. Anzi, jien niddiskrivija il-kors tal-logħba 9 minuta li kienu letteralment riflessjoni holistika tal-kampjonat li kellhom il-Juventus s'issa. Dan ifisser li kellek l-ewwel kwart 20 minuta li kienu tajbin fl-opinjoni tiegħi ħafna u raw l-aħjar logħb, idejat, imbagħad il-kumplament tal-logħba frakass sħiħ mill-bidu sal-aħħar. U qed ngħid hekk għax
lob bħas Sampdoria li kien lob total loss, mal-Fiorentina lob oħra total loss, mal-Paris Saint-Germain fl-ewwel half total loss, mas-Salernitana total loss, kollhom reġa' ġara l-istess. Jiġifieri fi ftit kliem il-Juventus mhumiex kapaċi jżommu r-ritmu għall-logħba sħiħa. Issa, jew ħajġi ċaġa fit-tim li il-momenti tajbin li kellhom il-Juventus bħal meta kienu għalija id-Roma forsi kien ħaqhom xi ħaġa aħjar. Jew id-tieni taqsima mas-Salernitana forsi kien ħaqhom xi ħaġa aħjar. Biss kif qal tajjeb ħafna ftit tal-minuti ilu l-ex-captain u idolu ta' tfuliti u ta' kull naħseb Juventin. Del Piero Juventus idu jmorru f'riflessjoni profonda, jaraw xi problemi hemm imminenti li jistgħu jiġu irranġati u janalizzaw iktar il-problemi jew diffikultajiet li jieħdu iktar kif jgħidu bl-Ingliż in the long term. Jiena fuq din il-logħba li nista' ngħidu li mill-ġdid Allegri falla test importanti, ġifieri Allegri sekonda verżjoni kif ħafna tisejħulu, kull ma rebaħ logħba kbira waħda s-sena l-oħra maċ-Chelsea. Miqpija jew drojiet jew nkella ħafna telfiet. Ħatgħidu li l-Benfica ġejjin kienu 11 il-logħba istamluhom 12 il-logħba konsekuttiva bla telfa. Alright, għandhom fiċċar settur taż-żgħażagħ li jidher li huwa tajjeb ħafna, xi ħaġa li l-Italja ma tantx narawha, anzi il-Juventus ħadu kienu sogru li jagħmlu it-tim ta' taħt 23 sena, biss kif rajna l-lejla ma tantx wisq rajna sugu, imma fis-sens orajt mirretti minn dak it-tim u Saul u Fagioli, imma Saul kemm rajnieh fil-logħb. Mhux qed nitkellem għallu għax illum qasbis lab. Fagioli dallu biċċiet u Miretti naħseb illum kellu l-ar logħba kemm inni naraħ jilgħab mal-Juventus. Minix ħanejt jekk fuq il-penalty, għax fuq il-penalty għalkemm kien penalty u blat li kien penalty, kien kas fortunat li l-attakkant daħallu minn wara u kif ġiet inħoloq il-penalty. Ġifieri ma jiena nitkellem u li jew bħal meta nhar il-ħadd kien ċar li kien gow illum kien ċar li kien penalty. Biss id-differenza ma nafx il-differenza kienet li forsi illum kien hemm iktar refereeing iktar integru milli hemm ġo l-Italja, ġifieri minn dan il-punt. Issa tgħidu li ġie gow minn li kien jilgħab mal-Inter, bedet fajdeħ ma' widneħ. Jiena li daw affarijiet ta' xinxilli jiena immur fis-sustanza. Fis-sustanza jiena għalija hemm super perin li ma nix baqgħet infaħru dal-goalkeeper, ġifieri hemm nalla kienu llum għax ir-riżultat żgur ma kienx ikun 2-1, imma miżerjament 4-5 b'wieħed. Ġifieri il-bamben ħabna b'dek il-lasta li kellhom huma fl-ewwel taqsima veru mbagħad fit-tieni taqsima kellna lasta ta' Ken, plejer ieħor li ma jieqaf qatt jiddiżappuntani, ġifieri ikompli fil-koro ta' Allegri. Issa jiena nerġa' ngħid, inkont wieħed favur ir-ritorn ta' Allegri, imma illum wara din logħba, wara s'issa dan l-istaġun daw il-logħb u l-istaġun ieħor il-sin qed nibilgħu għax qed nilagħbu futbol ta' snin 80 li jien ma niftakrux għax twilit fis-snin 80, imma naħseb li laqqas fis-serja ċiduwe ċertu logħb ma jintlagħbu. Ninfaħħa jiena Paġell minix it-tip ta' persuna li se noqgħod nagħti il-vot għax hekk ħanagħti il-vot ħanagħti 3 lill-Allegri, naħseb laqgħuha b'ġiex plejer se kellna ġol ground kif qed diġà kienu Perin u għall-grazzja Alla qabad Milik, nittama ma nisħtux ma jweġġax dak issa l-aħjar attakkant
li qed nara fit-tim Juventin u qed nara minn ċertu uċuħ, speċjalment minn Vlahovic li nafu kemm għal-Fiorentina kien jiskurja goals. Qed ikun ħafna eżolat quddiem bil-fors, bil-tip tal-logħba li qed jilgħab Allegri, ma nafx kif jistgħu jgħinu wisq. U qed nara ċertu skuntentizza sa jew jiena fid-dressing room ma nkunx, jew qed jintilef irriedni u issa sta għal-coach kemm ħajkun kapaċi kif għamel fil-famuż staġun 2015-2016 meta kważi kien beda armillum u forsi dawar ir-ridni tat-tim. Meta niġi għad-difiża għalija Bremer huwa ħajt bħalma l-esperjenza ta' Danilo tiqpatejn. Dal-istaġun diżappuntat ukoll Quadrado rajtu naqqas mir-rendiment tiegħu. Il-Miretti semmejtu mhux ħaqgħod indur kull plejer. Jiena li nofs il-ground illum reġa' kien f'Roma. Nofs il-ground kien il-kaġun tat-tieni gowl. Paredes għax raġuni oħra jisu beża jmur għall-ballu. L-azzjoni bdiet minn hemm, Milik ma għamilx il-fawl. Ġustament forsi għax se taqala safra jew le, għejdu li tridu. Perin għamel miraklu fl-ewwel tentattiv imma fit-tieni tentattiv ma seta' jagħmel xejn. Fuq Di Maria dal fit-tieni taqsima aktar ma beda jilgħab, aktar beda juri t-talent tiegħu. Biss jiena kieku kont flok Di Maria nsaqsi mistoqsija bejn Beru ngħid hawn fejn ġejt. Għax kif nerġa' ngħid? Kreattività zero. Kontra l-Benfica. L-Benfica kienu kreattivi fl-attak u solidali fuq wara. U dita min jirrimarka li din hija t-tieni logħba konsekuttiva li Juventus jaqgħu ġiex goals. Le, it-tielet terġax mal-Paris Saint-Germain ma s-salinetana u llum. Jiena mhux biex inkun negattiv, ma tantx jintib ta' persuna li naqta' qalbi biss wara l-lejla naħseb il-mixja Juventina fiċ-Champions League hija kompromessa. Kompromessa għal fatt li għalija Allegri għandu jibla klimu kif qed iktar kmieni fil-bidu tal-programm. Għax kien f'konfront li naħseb skontu veru kien deċiżiv għax forsi l-PSG mill-atta players qegħdin saffa l fuq minn kemm il-Juventus kemm il-Benfica u telfewej kont nasal naċċetta għalkemm kważi kien ħaqhom draw. Missa telfa qiegħda mniżla dik. Biss ma tantx qed nara xi Juventus ħajmorru ġol Portugal u jirrimontaw dat-tip ta' logħob żgur għax kieku ngħid qed nagħbu tajjeb u qed nitilfu ngħid hemm naqa' ċans imma m'hemmx minn dawn l-affarijiet. U forsi ħajdu li għax jiġu l-Paris Saint-Germain fl-aħħar logħba jkunu għaddew rashom mistrija ma da mhux qegħdin jilagħbu f'xi lig amatorjali, daw ġejjin hawn ħajju naraw il-logħba żgur. Ġifieri dawn kemm ħajnslu bit-tieni tim, kemm ma ngħidlikx li aħjar mill-ewwel tim tal-Juventus. Ġifieri prattikament l-editur ħanejdlu ċar ibda ħseb kif se nagħmlu l-programm tal-ħamis. Bottaw risposta fi għandna li ġej, ġifieri. Għax l-hemmhekk mixin, ġifieri, jekk naslu sehem għax xi kultant ngħid aħjar kważi ndabru rasna l-barra u forsi nikkonċentraw fuq il-lig u fuq il-Koppa Italja, forsi niġbru naqra ġieħna hemmhekk. Veru diħa tkun miġdid daqqa finanzjarja enormi għal-klab tal-Juventus. Qabel konna nitqu għax xejdulu, nitqu, ma tantx kienet taddaħ, konna jisna nikkunslaw li naslu sa' round imma d-darba naqas semmek muħa naslu fi grupp li suppost kien abbordabli, però il-Champions League m'hemmx timijiet abbordabli, m'hemmx timijiet kuxins, u anka kif rajna l-lejla il-Ħajfa ta' Iżrael skurjaw kontra l-Paris Saint-Germain, ġifieri il-fatt li tiskurja kontra dak it-tim u sejħulu tim modest, literalment veru m'hemm ħadd kuxin. Jiena minn naħa tiegħi ma tantx għandi xi wisq kliem iktar xi nżid u naqqas wara din is-sensiela
negattiva li għaddejja minna jalla il-riħidur mill-lum għal-għada kien jista' jkun malaj u qabel nagħlaq huwa importanti ħafna li nfakkarkom illi għada l-ħamis l-editur Antonello Abela jirritorna bil-programm Botta u Risposta li ħajkun fuq il-Formula 1. Il-kumplament tal-lejla tajba ħbib u saħħiet.